Faġir li konferma dak żvelat minn One News fl-aħħar jiem, ġifieri, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel kampanja mill-aktar negattiva fuq l-istazzjon Net Television qed jissoktaw l-attakk fil-konfront ta' dawk li jaħsbuha differenti minn Simon Busuttil. Fuq newsfeed tal-ħamis fil-għaxija l-mistiedna glorifikaw lil Richard Kakija Karwana il-moħħ wara Gonzi PN. Iżda kellhom aktar minn hekk xi jgħidu. L-avukat Andrew Borg Cardona sikwit mistieden biex jitkellem favur il-Partit Nazzjonalista għalli hu għandu DNA differenti minn tal-Labor. Dispeċini, dawk huma nies differenti minni, dawk vera għandhom DNA differenti. Bħalli kieku, rid il-messaġġ jasal żgur, Andrew Borg Cardona magħruf bħala l-boċċa, irrepeta d-diskors u għalli fuq kollox ma jridx ikollu DNA tal-Prim Ministru. Veru għandi DNA differenti, ma rridx ikolli DNA ta' xi ħadd illi fuq saqaj kif għamel Għawdex, arranġa ngħid Joseph Muscat u jgħid jiena gburi. Flimkien ma' Borg Cardona li fi żmien Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħa diversi konsulenzi legali b'direct order kien hemm ukoll David Grishti, President tal-Azad. Dan ukoll ma tantx kellu kliem ħelu. Dan huwa gvern miġnun, dan huwa gvern miġnun. Grishti żied iktar minn hekk. Fil-ġimgħa li pajjiżna reġistrat kabbir ekonomiku rekord għall-Ministru tal-Finanzi missu jistħi. Sfida wkoll jiena bħalma. Nisfida lill-Ministru Edward Cicluna li huwa responsabbli mis-servizzi finanzjarji. X'inti tagħmel Edward Cicluna ma jmissekx tistħi. Bekk opinjonisti tal-Partit Nazzjonalista tisegwu l-linja li taw l-istrateġisti fejn id-diskors kontra l-esponenti tal-Gvern ikun goff u aħrax.